Pajjiżna qed jaffaċċja teżżiża fis-settur bankarju. Din hija l-analiżi li ssir mill-editorjal tat-Times illi l-ħamis ta' ħarsa lejn dan is-settur tant importanti għall-ekonomija Maltija. It-Times tajt illi wasal iż-żmien biex il-banek jadattaw għal bidliet mitluba mill-azzjonisti jew superviżuri bankarji. L-aħbar tal-HSBC u l-eluq ta' disa ferat tidħol fil-kuntest tad-deċiżjoni tal-grupp li tejjeb il-profitabilità tiegħu. Il-bank ovvjament qed ibih il-bidla sinifikanti fil-mudell tan-negozju tiegħu bħala żvilupp pożittiv li qed isir fl-interess tal-klijenti tagħhom. Iżda il-klijenti, speċjalment l-anzjani, għandhom opinjoni differenti dwar dan. It-Times titkellem ukoll dwar il-BOV li jinsab fi stadju iktar bikri ta' ristrutturar u tajt li l-istrateġija ta' tneħħija tar-riskju tal-BOV qed tiġi maġla minħabba li t-teddida li jitilfu aktar correspondent banks kollha ma' banek ibbażati fl-Istati Uniti. Din qed toħloq sfida eżistenzjali għall-akbar bank ta' Malta. Il-mistoqsija li hemm bżonn li ssir hija għaliex il-Gvern bħala shareholder ma tax sinjali l-amministrazzjoni tal-bank permezz tal-MFSA dwar il-ħtieġa li jkun hemm maniġjar ta' riskju ferm aktar kmieni. Id-deċiżjoni ta' Deutsche Bank li waqqaf is-servizzi bankarji korrispondenti lil banek Maltin hija daqqa ta' ħarta oħra. L-editorjal jgħid illi teżżiża fil-qasam bankarju se jkollha konsegwenzi profonti fuq is-setturi oħrajn. Dan apparti l-possibilità li jkun hemm tnaqqis fil-workforce tal-istess banek.